John Paul Buħaġa risib il-paċi f'din il-kappella dedikata lil Santa Margherita fil-Mosta, żagħżugħ ta' 19-il sena li ġor fih ix-xewqa Tommu Debi li mietet aktar minn 5 snin ilu biex jibqa' jżomm it-tradizzjonijiet tal-fidi ħajjin. Qalli li l-imħabba lejn l-ikbar festa ta' twemmin nisrani la fih mindu kien żgħir. Il-ġimgħa kbira jiena mwilda fija. Minn mindu kont żgħir dejjem kont inħobb il-ġimgħa kbira. Il-ġimgħa kbira mhux biss hija arti, hija wkoll devozzjoni kbira. Iktar minn xarejn qabel il-ġimgħa l-kbira jibda x-xogħol biex tintrama wirja fuq ġewwa tal-kappella u episodji oħra tal-istazzjonijiet tal-Passjoni u l-Mewt ta' Sidna Ġesu Kristu fuq barra tal-kappella. Fil-wirja ntramaw żewġ settijiet ta' statwi minn idejn Nazzareno Gawċi d-Diżma u ieħor ta' John Massa, fin-nofs kurċifis ta' Lecce. Nispera li quddiem ngħid kien hawn ġenerazzjoni li daw tradizzjonijiet li ma jintilfux ma' żmien. Din is-sena d-dilettanti tal-purċissjonijiet, wirjiet u tradizzjonijiet marbuta mal-ġimgħa mqazza hija waħda diffiċli. It-temp mhux ħanin, ix-xita dejjem imdendla fuq rasna u r-riħ li ma waqafx jonfoħ. Dawn qed jagħmluha diffiċli biex it-tridu tal-għajt jitgawda kif mixtieq.